x'taħseb li hemm ħażin bis-sistema tal-ippjanar li nistgħu nibdew insolvu? Jiena naħseb illi l-ewwel ħaġa l-ippjanar għandna l-esperti vera, għandna l-esperti li jridu jitħallew jagħmlu xogħolhom li huma prinċipalment l-istudji li huma l-bażi xi tfisser studji. Mela, aħna qabel konet nitkellmu fuq il-capacity tal-uffiċċji. Qabel konet nitkellmu fuq il-capacity ta' kemm hemm tal-lukandi. Mela, dawna u għamlu ġifieri meta sar l-ewwel pjan ta' struttura ta' Malta, kien hemm diversi rapporti li ħarsu lej kollox lej is-sistemi ta' edukazzjoni, is-sistemi tal-agrikoltura, se jkollna bżonn fil-20 sena li ġejjin, ġifieri dak huwa x-xogħol tal-ippjanar. Dak kien hemm teams tajbin li jagħmluhom taqbel ma taqbilx, kien hemm il-bażi. U mbagħad irid ikun hemm direzzjoni politika. Meta tagħmel dawk id-dokumenti ikun hemm anki direzzjoni politika. Pereżempju, hekk inti qed tgħid li l-ekonomija se tiddependi fuq il-fatt li l-popolazzjoni tikber. Dik hija deċiżjoni politika. Illi jieħu l-gvern u jagħti istruzzjoni tgħid isma' jiena l-popolazzjoni ta' Malta fil-10 snin li ġejjin se nara tikber minn hekk għalhekk. Mela intom il-pjanijiet tridu tagħmlu iridu jipprovdu biex ikollhom fejn jgħixu, ikollhom l-iskejjel, eċetera. Tiġifieri hija deċiżjoni politika li mbagħad tiġi. Ovvjament jekk il-politiku jgħidha bħalissa fil-pubbliku dik il-ħaġa huwa l-aħħar ħaġa li qatt se jerġa' jgħid pubblikament għax tantu frustrat il-pajjiż biżida fil-popolazzjoni. U allura ison niġu fl-logħba ta' catch-22 għax inti ma tistax tgħidha għax jekk tgħidha politikament hija suwiċidali. Allora kif tista' tipprepara xi ħaġa li qasbis qed tgħidilna li għandek f'moħħok li tagħmel? Isma' aħna minna ħafna ħsara għas-sistema ta' ppjanar u allura n-nies jissuspettaw, ġifieri tilfu il-fiduċja, jiena niftakarni per iż-żgħir fiduċja fil-awtorità tal-ippjanar. Kien hemm żmien fejn kellek fiduċja fl-awtorità tal-ippjanar. Fil-bidu jiena kont wieħed mill-periti żgħar li insistejna ninsiex li qabel l-awtorità tal-ippjanar kellna ereżiji oħrajn aħna dak li jgħidu l-BDA, ġifieri kien hemm ħafna u konna sejrin direzzjoni disastruża. U allura konna biex ngħidlek ħerqanin li naraw mekkaniżmi serji ta' kif il-pajjiż jiżviluppa mingħajr ma jitarra. Jiġifieri mument minnu ħabba illi l-awtorità tal-ippjanar f'dak ir-rwol trid tieħu deċiżjonijiet anki mhux popolari, mela meta jien ngħidlek le għall-permess tiegħek, inti ma tuħux gost u tipprova tara kif tagħmel tkellem tkellem il-ieħor da. Fis-sistema oriġinali tal-awtorità tal-ippjanar, il-politiku kellu ftit mekkaniżmu fejn jista' jindaħal. U dik dejqithom il-politiċi. Dejqithom. Għaliex ma jistgħux jintervjenu. Ara bil-mod il-mod ħallewha, u mhux qed nitkellem fuq dal-gvern, ta' ġifieri gvernijiet. Ħallewha, tawa naqra spazju biex ikun hemm iżjed ngħidu kuntatt dirett bejn. Jien niftakar darba kelli proġett mort norih lill-Senior Planning Officer u risposta tiegħu kienet inti mort tkellmu l-Prim Ministru. Jiena skużi għalfejn nitkellem il-Prim Ministru, nitkellem mal-planners, Jiġifieri hawnhekk suppost nieħdu diskussjoni jekk hux tajba dal-proġett jew liema direzzjoni qed nieħu. Jiġifieri hemm dil-mentalità. U naħseb in-nies issa m'għadhomx jafdaw li jiena ma nafx kemm iħarsu lejn daw il-consultation document. Vera ftit. Ma nafx kemm jifhmuhom għax mhux tort tagħhom li jifhmuhom. Ħafna inqas. Jiena tekniku wkoll li kolli diffikultà nifhem imma x'il-laħwa tippruvaw tagħmlu biha għajdulna. Jiġifieri għax intenzjonalment ambigwi qed. Ambigwa jgħidu ma jgħidu isma' x'dan dat-tip ta' emendi bil-forsi tkunu ġeneriċi mhux speċifiċi, imma skużi ta' meta tgħid li 17.9 metru hija speċifiku ħafna, jiġifieri mi ġenerika xejn. Imma hemm da issa il-sistema trid tibda naħseb jien billi tinvolvi komunitajiet forsi mhux kullum kien biex jibdew jifmu. Jiena darba kalli nagħti talk lil grupp ta' residenti Marsa Scala illi talbuni nkellimhom għaliex kienu frustrati ma xi tiġri għaliex ma nistgħux nifhmu x'qed jipproponunna. Għaliex taf kif u fuq kollox jista' tkun il-bankina okkupata mis-siġijiet u l-imwejjed, ġifieri tibda iddaħħal il-komunità fil-proċess tal-ippjanar. Huwa proċess diffiċli, mhux impossibbli, imma proċess diffiċli u tikollok rieda tajba li tajt isma'.
Ħan ispjegalkom għax intom mumintomx tekniċi, imma hekk ma nagħmlux hekk ikonna dil-problema. Jew hekk nagħmlu hekk, nistgħu nagħmluha hekk, jew nistgħu nagħmluha hekk. Pajjiżi oħra daw żviluppawha. Ġifieri m'hemm l-ebda raġuni għaliex aħna ma nagħmluhiex ukoll. Mela tlaqna.